Qed isiru laqgħat minn grupp ta' nies uħud minnhom iqisu lilhom infushom bħala intellettwali tal-lemin bilan li sa ftit ta' xhur oħra jaraw bidla fil-kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-gazzetta Kullħadd tirrapporta kif din l-ewwel laqgħa saret 15 ilu f'uffiċċju għand avukat fi-Triq San Kristofru l-Belt Valletta u saret laqgħa oħra f'dar privata f'Ħażebbuġ fil-jiem li għaddew. Fost dan il-grupp żgħir ta' nies li qed jiltaqgħu hemm avukati, persuni involuti f'negozju fil-midja fosthom opinjonisti tal-gazzetta The Times. Il-Kullħadd irrapportat kif dan il-grupp qed jibbaża fuq il-midja soċjali, tant li fil-jiem li għaddew saru allegazzjonijiet minn profil anonimu fuq Twitter li l-ħamis sabu ruhom fuq il-faċċata tal-Malta Independent. In-nies li qegħdin f'dan il-grupp diġà kienu esprimew ħsibijithom kontra Adrian Delia qabel l-elezzjoni għal kap, iżda minn mindu ħadd mexxija għadu lura milli jikkummentaw kontrih pubblikament għalkemm ġieli kritikawh b'mod sottili. Il-mira ta' dan il-grupp hija l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew is-sena d-dieħla. Delia donnu li kellu x-xamma u nhar l-erba' fil-laqgħa annwali tal-Kulleġġ tal-Kunsilliera qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun kapaċi jirbaħ l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, iżda ma semma xejn dwar l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Delia li għalkemm m'għamel ebda dikjarazzjoni għandu mira li d-distak bejn iż-żewġ partiti jitnaqqas bin-nofs. Intant, is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley diġà qed jilqa' għal kull disfatta meta qal li l-mira tagħhom hija l-elezzjoni ġenerali. Il-gazzetta Kullħadd irrapportat kif dan il-grupp għandu l-ħsieb li jkompli jikber billi jitkellmu ma' deputati li huma mdejqa b'Delia, fosthom Therese Komodini Kakija, Karola Aquilina, Jason Azzoppardi u l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Deputati li s'issa ħadd minnhom hu parti minn dan il-grupp, iżda l-avukat koordinatur ta' dan il-grupp li għandu kuntatti tajbin fih dan il-partit qed jittama li jkun jista' jġibhom miegħu.